Ek kif laħar xur komplit tigber krizi fil istar Mater Day pazienti fil-kuruturi, lawd gbira ta' xol fuq it-tobba u l-infermira, kif u kol pressjoni gbira l inħolqot fuq l-emerġenza, il-Ministru ta' Saha Chris Fern etjajt illi mus sorpris illi etjinaħt li f-Mater Day il-problemi, situazzjon li jetti grava n ta' investiment u l-management għazin mit tal-istar. Fil-fat ta' ktar jaddu aktar komplit il-frustrazzjoni fin-nies li Mater Day, bis-settur ta' saħħa jispiċċa arkuteh kaġun tal-modell ekonomiku li ħaddem il-gvern ta' Roberta Bela u li wassal għal splużjoni fil-popolazzjoni. Iżda meta faċċjat bid-domandi ta' Net News Chris Fern flebda ħin Mader li hemm din il-kriżi fis-servizzi tas-saħħa. Seta' għamel biex tindirizza din il-kriżi li hemm f'Mater Day bħalissa. Il-ċertu sezzjoni tal-medja jilla tajt li jem krizi ma t-dej kemmi ministru tas-saxħajin ġifiri. man nġetnuħata bi kbira li t li l-lum kol jem krizi ġo ma t Flaħar xur il departimenta tal-Emerġenza bdit pressjoni kbira fejn it-tobba u l-infermira mux tilaħ u ma ta' pazjenti li għet jiddaħlu l-isptar izdadin s situazzjoni zgur set kompli sejra għal talan għaz disa xur uħra kif ikkonfermanna Chris Fernin nifsu għal iċet li s-soluzzjoni set tkun prezentata is sena id dihla numru ta' cubicles eh l-etni pjanaw il-li fit-min d-sashu li l-ġajin n-kunnu zidna n-numru ta' cubicles b'mod sostanzjali biex n-naqsu il-kalħin ta' stennija fl-emerġenza. Il-Ministru Chris Fern kienet i wieġeb l-ġurnalisti waqt konferenz tal-aħbarijiet li fija ħabbar il-Continuous Glucose Monitor se tiġi estiza għal dawk il-personi li jibatu mid-diabete tip wieħed sa' saleta ta' 35 sena, xi li ilha snin imwedha. Fil-ġemat li ġejjin minn għadu l-appuntament ġew maħadux, ħadux, ħajjeħdu jekk hemm li għandu l-fuq. Ovvijament, kienet 26 sena, kull min għandu sa 35 sena u għandu tajp d ta' diabete, jekk għalx raġuni uħra għadna ma minnix kontat miħu jistajmel kontat biex intuħ il monete Giulia Falzon, Alnet News.